Il-kellim tal-Oppożizzjoni Ivan Castillo ma jafx jekk hux se jiġi preżentat il-Budget Document Nazzjonalista din is-sena. Castillo nnifsu konferma dan waqt il-programm Id-Dibattitu fuq One fl-aħħar jiem meta sostna li hu ma jaf xejn għax mhux involut fil-proċess. Beħsibkom toħorġu b'xi ħaġa simili għandha bħala miżura fil-pre-budget document. Se tagħmluh il-pre-budget document? Mela. Ħajkun hemm pre-budget document? Jiena ma minix involut fil-pre-budget document għarru ma nistax nikkonfermalek waqasle. Dan minkejja Castillo ġie fdat mill-kap nazzjonalista b'qasam importanti li kif mistenni u kull dejjem ikun fuq qudiemnet f'dokumenti ta' dan it-tip qabel il-preżentazzjoni tal-budget. Il-PN għadu ma preżentax il-pre-budget document tiegħu minkejja li fadal inqas minn ġimgħa biex il-Ministru għall-Finanzi jressaq il-budget nazzjonali għas-sena d-dieħla. Bid-differenza tal-imsieħba soċjali li kollha ppreżentaw id-dokumenti rispettivi tagħhom, il-PN sissa għadu iżolat waħdu u ma ppreżenta xejn biex bekk kompla fejn ħalla fis-snin li għaddew brabta ma' dan il-proċess importanti. Jekk dan ma jseħx din kun it-tielet sena li l-Partit Nazzjonalista ma jippreżentax pre-budget document kif għandu jkun hekk kif is-sena l-oħra dokument nofs kedda ġie żvelat mill-Partit Laburista waqt li l-PN ipprova jżommu mistur. Fil-fatt kif anke rapportat minn One News kien instab li dan kien miżgħud bi żbalji bażiċi, ċifri ma jaqblux u proposti mingħajr ebda sustanza. Bl-esperti li ntalbu l-pariri mill-istess PN jgħidu li d-dokument needs more work u needs more beef. Ivan Castillo wkoll kien wieħed mill-awturi ta' dan id-dokument. Qabel dak fl-2023 il-Partit Nazzjonalista kien nieda viżjoni berba slides kollox flok pre-budget document, fil-waqt li fl-2022 kien ħareġ ukoll b'dokument mill-iżbalji li wkoll kien ġie skreditat mill-medja indipendenti.